Dan ix-xogħol Stabat Mater ktibtu għal kompetizzjoni li kien jidha l-bank APS fl-2012. Kien ġi ġudikat bħala l-ewwel premju u għal daqstant bħala parti mill-premju li joffra l-bank ser ikollna din l-esekuzzjoni u anke r-reġistrazzjoni fuq CD. Il-korjiet li ser jipparteċipaw fija huma l-korju Belati Dejo u l-kor Santa Monica fl-imkien mal-Orkestra fil-Armonika ta' Malta. Dan ix-xogħol ħadli bewet ieħor sena biex ktibtu, għaliex huwa xogħol li jieħu sija biex jiġi esegwit u huwa miktub għall-orkestra kbira kor, ovvjament imdaqqas, u isegwi t-test kollu tal-Stabat Mater kif miktub oriġinarjament minn Jacopo Neda Todi. Konna bdejna xi 12 sena ilu biex nippruvaw nagħtu sensiela biex inqajmu x-xogħlijiet ta' kompożituri Malti f'dik li hi mużika sagra. U wara żewġ sensieli ta' kunċerti ġiet l-idea li waqt li titqajjem il-passa tittati spinta wkoll il-kompożituri tal-lum. Din tal-lejla hija l-ewwel premier tal-rebbieħ tal-kontest li kien Christopher Muscat bl Stabat Mater, inkomplu sena d-dieħla biż-żewġ suits, imbagħad tiġi t-tieni Stabat Mater sentejn oħra. Li kien interessanti illi l-età tal-kompożituri kienet varja minn dul mid-30s sa li żgħar wieħed kellu 17. Din tal-lejla hija preċiżament l-opportunità li kompożitur ikollu xogħol iġġudikat ikkummentat fuq minn ġurija internazzjonali. Allura jaf ba' wieħed jew fejn qiegħed, tagħtih l-opportunità li jeżegwixxi x-xogħol li importanti għalih li jinstema' u t-tielet li x-xogħol ikun irrekordjat ħalli jibqa' mhux ixir x-xogħol darba u jintilef, imma jkun ukoll irrekordjat jiġi parti mis-CD collection tal-APS. Kommenti jagħmluhom l-adjudicators illi evaljuaw ix-xogħlijiet. Dawna huma minn barra minn Malta, dis-sena kellna infatti wieħed minn Ingilterra, oħra minn Bulgarija, oħra minn Ġermanja u oħra minn Poland, jiġifieri minn pajjiżi differenti. U baqgħu mistaġbin għal-livell illi kellhom dawk ix-xogħlijiet illi daħlu għall-kompetizzjoni. Stabat Mater ta' Christopher Muscat u x-xogħol li rebaħ is-sezzjoni vokali. Huwa xogħol importanti, huwa xogħol interessantissimu li fiha jidher il-kapaċità ta' Christopher Muscat tal-kompożitur sew bħala kompożitur imma sew bħala bniedem li jaf l-iżvilupp illi saret fil-mużika tista' tgħid mill-medjevali l-hawnhekk. Oh.
peress li għanna kor kbir ħafna ta' 120 ruħ kważi u 50 oħra orkestra biex nagħmlu multi-track recording tittaranti kull strument u l-sections tal-vuċijiet x'hemm bżonn bħala microphones. Wara li taqgħod dak l-ammont u tara kemm għandek channels, jidħlu t-technicians biex jaraw x'għandhom bżonn apparat. Allora inti taqgħod l-lista tal-apparat, mbagħad jidħol il-project management mill-ambitu tal-inti titkomunika mal-katedral, titkomunika mal-bank, titkomunika mal-kunsill lokali tal-imdina, biex inti l-ħinijiet kif ħajitlu mal-PBS li ġew jinfilmjaw. Għandek ħafna komunikazzjoni għaddejja ma' ħafna nies.